Dan el program Jimmy Giuplil Combline una ta. Illum sera nintaqa ma' Chris li għandu skola ta' sfin bażikamenti speċjalizzata ħafna fil-hip hop u fil-breakdance. Jiena ma' Chris u ma' Zefina tiegħi ħodimt qabel diversi shows, però qatt ma' għamilt breakdance. U llum sera nipprova nagħmel session breakdance. Issa naraw kif imur. Illum ħan nipprovaw nagħmlu tikka breakdance. Right. Ġari dejjem ħadd biex nara jien imma qatt ma' għamilt. Ti għamilna xi ħaġa partikolari tkun viċin qabel ħidna flimkien kien iktar lej hip hop. Breakdance huwa xi ħaġa li mhux daqshekk ġdid fil-verità, imma fl-istess ħin ukoll huwa stil li huwa qed ngħidu hekk riċenti ħafna jekk naraw l-element ta' sfin. Huwa stil li huwa tik iktar akrobatiku minn stil oħrajn. Għand bżonn tik iktar fiżiċità ħa ngħidu hekk. Ħafna min-nies jaraw meta jaraw breakdance ħafna drabi jaraw. Li huwa aktar b'mod ta' gymnastics rather than sfin, li fil-verità mhuwiex huwa ħafna iktar fukat fuq l-element ta' sfin. U r-raġuni qiegħda li kull darba l-persuna jara xi ħadd jisfen breakdance, inti qed tisfen mal-mużika pjanin kollu. Ħafna minnhom jaħsbu li bdew mil-mużika u mbagħad meta jinżlu mal-art ma jagħtux każ il-mużika. Fil-verità, kull pass li jsir anke l-movimenti dawk li huma għalna jdurhom aħna huma kollox magħmulin mal-mużika. Bdejna bil-warm-up u bl-stretching għaliex huwa importanti qabel ma tibda session breakdance li tkun warmed up sew ħalli kemm sekku ma twejġax. I got you stuck off the realness. Yeah. Persuna qed jisfen bil-wifa. Right? Okay. So issa, ovvjament fil-bidu ħanibdu jkun hemm ċertu steps, tagħmel basic steps jgħidulhom, eventually tibda tivvinta sort of il-movimenti tiegħek ukoll biex inti tagħmilhom tiegħek. Ma ħanibdew ftit lower pass. Lower pass jismu Indian step. So l-Indian step hija din. Ħafna mid-drabi kull persuna breakdance. Forz minni, titti għana għara, ekk, movimenti ti għajun. Il-top rock, umma dawk l-steps il-persuna jiswem bil-wifa. Ok. Go-downs, sema maħħom. Il-punt fej inti minn bil-wifa, għadin zera l-art. Għana morru ġassi nifidejna. Alright, movement you're right, movement you're high, same view, corks.
xo eżempju jgħamu fil-isfirja. Bazika li jadu la 6 step. So, għan nibdew bil-li nibdew l-pozizjon li jadu l-komu tajna għnej l-għura. Xmidej għan għamme. Issa, l-għor pas li għan għamlu, li għaj jġri u għab tajna l-rajt, għan fawad dritt-tala. Emme, tajna. U għan zommu għan għamme, għamme, għan zommu fu l-ġem ta' slipper. Fu l-ġem u dritt ta' sajt. Senna xajt ġem. U l-muf ta' mal-art waħilt, ħafna waħilt. Minħabba li mandiġ daqshekk training fiha u daqshekk coordination tkun trida, ma by time u bi training daw l-affarijiet iġġibhom issa hopefully is-session li jmiss nifqa' kull maw. Saqajna dritta, dritta. Hawnhekk ħa neħlu naħsepem. Hawnhekk ħa neħlu. Oj madonna! Il-fuq, il-fuq, il-patata l-fuq. Hemm, issa, ultimately, hawnhekk, somma fuq. Hekk. Alright? Awe ħiel tu ma stax indawwar siqi ma stax. Mokħi bada jili differenti b'lu bada jili kris. Minaw, għan it-fogħu taħna. Ġajjajt, nirġa għanoni. Minaw, inti għu għataħna, iġbeter jibdin naħa. Ok, għarit. Mel, idejna dikin naħa, tajje. Mel, ti fuħu xabna minna għidi? Ta' saqajja, bdejt nħawwat totalment. Uwija, minaw minem ċorta ċitti del freestyle. Minaw, liħajġi, saqajna t-tixellugija, għan dawru għalaw. U idejna l-lebt fl-istess ħin, għan bidlu. Step 5, din mawda, għat fuqa dritta l-ura, u l-warrani, u l-għal-fuq. Emme, din mawda, kif u ġok. Emme, u dik għabilna dawra siħa. Illa, bil-vidi ma t-tġi fast. Yes, daw. Le, daw t-tġi, ma t-tġi, ma t-tġi, ma t-tġi, ma t-tġi, ma t-tġi, ma t Fimni kif mort, tistgħu taraw intom stess, bdejt naqra x'titu left fejn. Out and About. Jixtieq jirringrazzja lil.